Karl Vella Petroni nżamm arrestat wara l-ġimgħa filgħodu bdiet il-kumpilazzjoni. Każ li fih ir-raġel jinsab mixli fis-6 ta' Mejju li għadda qatel b'mod involontarju żewġ Pakistani f'inċident il-Mosta. Waqt din is-seduta l-qorti semet xhieda ta' surġent li kien fil-post kif ukoll żewġ persuni li raw l-inċident iseħħ quddiem għajnejhom. Wieħed minnhom jirrakkonta kif baqa' mbellaħ bix-xena li ra qudiemu. Is-surġent Francesco Mizzi spjega li s-sewwieq kien iċċekkjat minn infermier u qal li kellu riħa qawwija ta' xorb. Huwa stqar li l-marki li kien hemm fit-triq juru b'mod ċar li l-karozza għal xi raġuni marret fil-karreġġjata l-oħra minn fejn kien ġej il-mutur. Barra minn hekk is-surġent Mizzi qal li Vella Petroni kien jidher li ilu ma jorqod u aktar tard meta sar test tal-breathalyzer ġie kkonfermat li hu kienet isuq taħt l-effett tal-alkoħol. Huwa spjega li l-akkużat poġġa taħt arrest waqt li kienet jieħu l-kura l-isptar Mater Dei fejn sa dak il-ħin diġà kienet infetħet l-inkjesta maġisterjali. Ix-xhieda li raw l-inċident iseħħ quddiem għajnejhom sostnew li l-akkużat kien qiegħed isuq b'veloċità eċċessiva u li fħin minnhom beda jserreb lejn il-karreġġjata opposta. Persuna li kienet isuq wara Vella Petroni spjega kif meta rrealizza kemm kien serju l-inċident baqa' imbellaħ u reġa' mar lura fil-karozza u immedjatament ċempel lill-pulizija. Waqt ix-xhieda tiegħu wasqar li wieħed mill-vittmi spiċċa fl-għalqa biswit it-triq u ma kienx qed jiċċaqlaq filwaqt li l-vittma l-oħra kien wiċċu mal-art fit-triq. Xut li fil-ħin tal-inċident kienet jiġri fuq il-bankina spjega kif il-vittmi kienu lebsin helmet għalkemm jidher li huma kellhom dak li jissejjaħ half helmet. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest, talba li ma kienitx oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni. Iżda l-Maġistrat Marcel Farrugia ċaħdet din it-talba u ordnat li l-akkużat jitpoġġa taħt ordni temporanja ta' supervizjoni. Il-qorti nnutat ukoll li kien hemm biżżejjed raġunijiet sabiex Vella Petroni jitqiegħed taħt akkuża.